Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għal-Ruħ Karmelo, Marija u Joe Gatt. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla tal-eżerċti kull ma hu l-aħjar ġej kollu minnek. Nissel fi qlubna l-imħabba lejn ismek u għatina li bit-taħriġ reliġjuż tagħna tmexxi l-qudiem dak li huwa tajjeb fina u tħarrisulna bit-ħabbrik tagħna bla għeda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostolu lil Korintin. Ħuti, l-Ispirtu jarber kollox, sa fil-qiegħ ta' Alla. Min qatt għaraf dak li hemm moħbi fil-bniedem jekk mhux l-Ispirtu tal-bniedem li hemm fih. Hekk ukoll ħadd ma jaraf dak li hemm f'Alla ħlief l-Ispirtu ta' Alla. Aħna ma ħadniex l-Ispirtu ta' din id-dinja, imma l-Ispirtu ta' Alla biex narfu d-doni li Alla oġbu jagħtina. Dawn il-ħwejjeġ ħabbarnihomkom bi kliem li ma tallimniehx mill-għerf tal-bnedmin, imma mill-Ispirtu. U fissirna ħwejjeġ spiritwali lil nies spiritwali. Il-bniedem naturali ma jilqax il-ħwejjeġ tal-Ispirtu ta' Alla għalih huma kollha bluha. Ma jistax jifhimhom għaliex ħadd ma jista' jarbilhom jekk mhux bl-Ispirtu. Il-bniedem spiritwali jarber kollox u lilu ma jarblu ħadd. Min hu dak li jista' jifhem il-ħsieb tal-mulej biex ikun jista' jgħallmu. Imma aħna għandna fina il-ħsieb ta' Kristu. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien, ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha. Twajjeb u ħanin il-mulej, idum biex jgħadab u kollu tieba. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma għamel. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha. Kull ma għamilt irrodlok ħaj mulej. Iberkuk il-ħbib tiegħek kollha. Is-seb tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha. Jarfu lill-bniedem il-qawwa tiegħek u s-seb u l-ġmiel tas-saltna tiegħek. Saltnatek i saltna għaż-żminijiet kollha, minn nisel għal nisel il-ħakma tiegħek. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha. Takellmtu il-mulej fil-wediet tiegħu kollha. Twajjef dak kollu li jagħmel. Iwieżen il-mulej il-kull min se jaqa', iqajjem il-kull min hu mitluq. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha. Alleluja, alleluja. Profeta kbir għan fostna. Alla żar il-poplu tiegħu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu niżel Kafarnaum belt tal-Galilea u fjum is-sibt qabad jgħallem lin-nies
li baqgħu mistaġba bil-mod tat-tagħlim tiegħu għax id-diskors tiegħu kien ta' wieħed li għandu s-seta'. U kien hemm raġel fis-sinagoga li kellu fih spirtu ta' xitan imniġġes u qabad jgħajjad bleħen għoli. X'għandna x'naqsmu Ġesu ta' Nażaret? Ġejt biex teqridna? Jien naf min int, il-Qaddis ta' Alla. Imma Ġesu widbu bisħieħ u qallu iskot u oħroġ minnu. Imbagħad l-ispirtu seħħtu fin-nofs u ħareġ minnu bla ma għamillu ħsara. U kulħadd staġeb u bdew jistaqsu wieħed lil ieħor jgħidu dan xikli mu għax hu jordna b'seta u l-qawwa l-ispirti jimniġsa u huma joħorġu. U l-fama tiegħu xterdet ma' kull imkien f'dawk l-inħawi kollha. Il-kelma tal-mulej. Il-qari tal-lum eżjes għandu lilna wkoll iħallina mistaġba għal dak kollu li Alla jagħmel magħna. In-nies ta' Kafarnaum li ma kinux nies kollha Lut. Kafarnaum kienet il-belt fejn hemm ħafna taħlit tal-popli. Imma laqgħu u staġbu bil-kelma tiegħu. Għax ma kinux jafuh jistqarru jgħidu il-kliem tiegħu juri li dan huwa bniedem li għandu s-seta'. Is-seta' fuq iex? Is-seta' li jirbaħ il-ħażin. Għalhekk hekk dritt wara għandna dan l-ispirtu imniġġes. Il-ħażin eżjes iniġġes lill-bniedem. Alla jrid lill-bniedem f'saħħtu. Alla jrid lill-bniedem ikun iġorr fih iġbija tiegħu. U għalhekk dan is-sens ta' staġib li l-liturġija llum qiegħda tistedinna biex matul din il-ġurnata insibu dawn il-knijiet fejn jiena u int nistaġeb, mhux niskanta, nistaġeb biżbuħija ta' dak kollu li Alla qed jagħmel miegħi mal-familja tiegħi u madwari. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha hekk għedna dalgħodu. Ejjew inkomplu ngħiduha din is-sentenza. Ejjew inkomplu ngħidu stess pas-salmista ġust int mulej twajjeb u ħanin. Kull ma għamilt irodlok ħajr mulej. Xi kultant hekk tgħid żbuħija tan-natura weħida trod ħajr lil Alla. U xi drabi aħna lil dan Alla mhux biss inroddulu ħajr, imma forsi janqas biss nagħtu każ tiegħu. Ejjew nitolbu l-mulej biex jagħtina dan l-ispirtu ta' ringrazzjament, ta' tifħir għal dak kollu li huwa jagħmel magħna. Għalhekk inqumu bil-wifqa u nresqulu it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej għall-Knisja mqazza tiegħek biex tkompli turina u twasslilna it-tieba tiegħek. Nitolbu. Kull ma għamilt irodlok ħajr mulej. Għatina dan l-ispirtu ta' tifħir, ta' ringrazzjament, ta' rikonoxxenza għal dak kollu li huwa tajjeb li inti tagħmlu magħna biex aħna wkoll minn għandek nitalmu nagħmlu il-ġid lil xulxin. Nitolbu. Ejn mulej il-mexxejja tal-pajjiżi biex huma wkoll jarfu l-wieżnu u jgħinu lil-batut u lil-fqir. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż tommok Marija inti tbirek il-familji kollha tagħna. Qaddishom f'ismek, ħajjikbru fl-imħabba lejn xulxin u għati l-għajnuna meħtieġa lil-morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna.
il-qamulej dawn it-talb li din il-familja li nġabret madwarek biex tfaħrek u tqimek edha tressaq lek fiduċja sħiħa fl-imħabba dik. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħutej biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. B'din l-offerta qaddisa mulej, għatina dejjem il-barka u s-salvazzjoni u għamel li bil-qawwa tagħna niksbu l-frott tas-sagrament li qegħdin niċċelebraw bi Kristu siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-Verb tiegħek li bih għamilt kollox u li inti battulna bħala Salvatur u feddej. Mamul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċt, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ bati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi jireġarad il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u bixorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk.
U mitċo kontana nitolbu l-Spiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek hemm xarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. Amen. If you
nitolbu. Issa li tqawwejna mulej bil-ħobs mill-mejda tas-sema, nitolbuk biex b'din l-ikla ta' imħabba twettaq il-qlub tagħna u tħeġġiġna biex naqduk f'ħotna. Bi Kristus Siedna. Flimkien tleta Marijiet lill-Omna Marija. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.